Il-Partit Nazzjonalista għadda minn bidla sħiħa biex illum sar il-partit min-nies għan-nies. Hekk stqarr id-Deputat Nazzjonalista Robert Arrigo meta nhar il-Ħadd filgħodu kien qed jindirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fil-Birgu. Huwa qal li matul din l-aħħar sena qabel elezzjoni, il-Partit Nazzjonalista se jibqa' għaddej bil-ħidma tiegħu biex ikun il-gvern alternattiv ta' pajjiżna. Robert Arrigo fakkar li llum fl-ewwel 15-il jum tas-sena il-poplu Malti diġà taba b'affarijiet li qatt ma kienu weda lilu, tant li llum xeba jisma' biskandlu wara l-ieħor. L-uniku pass, saħaq Robert Arrigo, huwa li Simon Busuttil ikun il-Prim Ministru ta' Malta biex pajjiżna jitnaddaf minn dawn l-iskandli. Din l-istess stedina saret mill-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Justin Schembri li qal li dawk kollha li jemnu li pajjiżna għandu jitmexxa minn governanza serja u nadifa għandhom jivvutaw lill-Partit Nazzjonalista. Huwa qal li l-Gvern Laburista iħaddan politika egoista li waslet biex ħafna żgħażagħ illum tilfu l-fiduċja fil-politika. Huwa qal il-Partit Nazzjonalista lest jiġri wara dawn iż-żgħażagħ bil-weda li pajjiżna jibda jitmexxa b'mod serju u nadif. B'hekk biss, saħaq Justin Schembri, il-poplu Malti jista' jerġa' jikseb il-fiduċja fil-politika u jibda jemmen li jista' jkun l-aqwa fost l-Ewropej.